Il-Prim Ministru lest jippreġudika u jħalli li jitħammeċ isem pajjiżna kosta kollox l-aqwa li l-ħabib tiegħu Keith Schembri isom postu f'Kastilja. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li waqt kollegament telefoniku fuq Net FM wissa dwar il-messaġġ ikraħ li dan l-aġiret iwassal fuq pajjiżna. Dan wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat għażel li ma jnaħħiex mill-pożizzjoni tiegħu f'Kastilja wara li waqqa libelli li fetaħ huwa stess biex jaħrab milli jwieġeb domandi dwar il-kumpanija 17 Black u l-involviment tiegħu. Joseph Muscat qed jgħid dan aċċettabbli. Jien ma rridx inneħħi persuna waħda biss u lest li nippreġudika il-pajjiż kif. Dan huwa totalment inaċċettabbli. Adrian Delija qal li dan l-aġir jitfgħu wkoll dell-ikraħ fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat għaliex id-domanda tqum waħida għalfejn qed jipproteġih. Jekk inti korrott, jekk inti xaħħan, jekk inti ħsilt il-flus u inti fl-ogħla pożizzjoni fil-pajjiż pratikament fuq l-istess siġġu mal-Prim Ministru, dak huwa tajjeb. Dak mhux kundannabbli, dak jista' jseħħ. Minkejja li għandna dil-pressjoni kollha fuq pajjiżna minħabba reputazzjoni. Dan fl-istess waqt li l-poplu għadu qed jistaqsi fejn marru is-60 miljun euro fondi pubbliċi li nataw lil Vitals. Fejn huma l-miljuni, 60 miljun minn inqas illi l-gvern ħallas lil Vitals. Fejn huma? Fejn marru? Fejn intefqu? Min gawda minnhom? Min tħallas minnhom? Dawn huma mistoqsijiet serjissimi illi dan il-gvern jibqa' jirrifjuta illi jwieġeb. Adrian Delija qal li huwa fid-dawl ta' dan kollu li l-Partit Nazzjonalista għażel li jappoġġa lis-soċjetà ċivili fid-dimostrazzjoni li ġiet organizzata fil-Belt Valletta kontra korruzzjoni istituzzjonalizzata. Wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' maqut u jappoġġa lil kull min jiġġieled il-korruzzjoni għaliex jemmen li atti bħal dawk li qed jaħrab milli jaġixxi fuqhom il-Prim Ministru Joseph Muscat jagħmlu ħsara lil pajjiżna.